Fit-Times, Andrew Borg Cardona l-Boċċa kompla jiġġustifika u jiddefendi l-attakki li saru mill-maħbub ta' Repubblika Giovanni Bonello. Dan seħ meta l-Boċċa ħareġ jattakka pubblikament ittra li kiteb ċittadin privat, Edi Privitera, li fija dan iddefenda ruħu b'mod leġittimu minn attakk dispreġjattiv li kien sar kontrih. Fil-fatt, ftit ta' żmien ilu fit-Times, Giovanni Bonello kien implika li dak kollu li jgħid Privitera huwa imbeċilli u bla konsegwenza. Dan sempliċiment għax Privitera jieħu pożizzjonijiet kontra dawk tal-fera estrema tal-Partit Nazzjonalista. Meta Privitera reaġixxa għal dan l-attakk, Borg Cardona ħass li kellu joħroġ onqu u jiddefendi lil sieħbu Bonello u reġa' attakka lil Privitera u insista li dan ma jifhem f'xejn. Jidher iżda li s-sens ta' elitiżmu arroganti ta' Borg Cardona wasal biex jiddejjaq lill-editur ta' Times of Malta. Fil-fatt, minflok mal-attakk tiegħu der kif jiġri s-soltu fil-forma ta' artiklu, ġie relegat għas-sezzjoni tal-ittri lill-editur. L-attakki ta' Bonello fuq il-ġudikatura kienu partikolarment gravi u mimlijin kliem ferm dispreġjattivi. Huwa rrefera għall-imħalfin u l-maġistrati bħala nani bit-toga u marshmallows u saħansitra akkuża diversi membri tal-ġudikatura li jbatu mid-dimensja li huma tradituri tal-Kostituzzjoni u bootlickers, jiġifieri persuni li jlaqgħu żarbun ta' ħaddieħor. Borg Cardona mhux biss qabel ma dak kollu li kiteb Bonello, iżda sostna wkoll li minħabba l-karriera ta' statura li kellu Bonello, dan jista' jgħid li jrid mingħajr ebda limiti. Ta' min jifakkar li Bonello kien maħtur imħallef bis-sistema l-antika fejn il-Prim Ministru kien jaħtar lil min jfettillu, sistema li skont l-Għaqda Repubblika stess hija ħażina u kontra s-saltna ta' dritt. L-attakki ta' Repubblika fuq il-ġudikatura mhumiex qed jseħħu b'kombinazzjoni. Fl-aħħar żmien, il-qrati ma ħadux deċiżjonijiet li jogħġbu lill-membri tal-fera estrema tal-establishment. Konsegwentement, jidher li ngħatat direzzjoni ċara biex jinbeda attakk qawwi kontra kull ġudikant li ma jimxix skont dak li jridu huma. Dan l-attakk qed jintuża wkoll bħala mezz ta' pressjoni fuq Alex Borg biex dan jirreżisti kwalunkwe proposta tal-Gvern Laburista għal persuna integra li tieħu post il-Prim Imħallef. Dan tal-aħħar se jkollu jirtira propju għax il-Partit Nazzjonalista wara pressjoni ta' Repubblika ma qabilx ma' emendi kostituzzjonali li kienu jippermettu lil membri tal-ġudikatura jirtiraw aktar tard. Ta' Repubblika jridu li Alex Borg jappoġġa kandidat tal-għażla tagħhom biex bekk jerġgħu jiksbu kontroll fuq il-qrati, speċjalment fi żmien kritiku meta se jittieħdu deċiżjonijiet dwar inkjesti u ġurijiet li huma jqisu bħala kruċjali. Każijiet li, jidher ċar, se jitilfuhom kollha u li se jikxfu l-ingann li ilhom jippruvaw jaħbu.